Gvern li jieħu deċiżjonijiet li waslu għal riformi importanti. Kien b'dan il-mod li l-Prim Ministru Joseph Muscat iddeskriva il-Gvern immexxi minnu f'attività politika fiċ-Ċentru Laburista tal-Mellieħa u għatkellem fost l-oħrajn dwar ir-riforma fl-Air Malta. Riforma li se twasal biex fi żmien li ġej il-linja nazzjonali tal-ajru tibda tagħmel il-qlieħ. Dil-ġimgħa għamilna pass ieħor kbir lejn it-triq ġdida illi ilna naħdmu fuqha f'dan l-aħħar 5 snin għall-Air Malta u li issa ngħatat imbuttatura kbira l qudiem. U qal li minkejja dan il-ftehim qatt fadal ħafna xi jsir u appella lil unions konċernati biex iwasslu l-messaġġ li hemm futur sabiħ għal ħaddiema kollha. Dwar l-introduzzjoni tas-sistema tal-punti tas-sewqan għal kulħadd, il-Prim Ministru qal li din mhijiex immirata biex tagħmel lill-Gvern popolari, iżda biex iżżid is-sigurtà fit-toroq. Issa ħajġu nies li jgergrulna. Ħajġu nies li jilmenta jgħidu li għaxrob dil-friskun birra żejjed. B'dak.